Ġie revokat il-permess għal proġett kontroversjali tal-grupp DB f'Pembroke wara li l-qorti stabilixxiet illi kien hemm konflitt ċar ta' interess minn wieħed mill-membri tal-bord tal-Awtorità tal-Ippjanar. Dan għaliex Matthew Pace li kien fil-bord dakinhar tad-deċiżjoni li ħadet l-Awtorità tal-Ippjanar jaħdem ma' kumpanija fis-settur tal-beħ tal-proprjetà u kien qed ifittex ukoll li jsib l-investituri u l-bejħ għal dan il-proġett. Din l-informazzjoni oriġinarjament kienet ġiet żvelata mis-sit elettroniku The Shift News. Mill-qorti ħareġ ċar li bla ebda dubju li Matthew Pace kellu interess ċar u dirett fl-eżitu tal-vot dwar il-proġett u li mill-approvazzjoni tiegħu seta' potenzjalment ibbenifika finanzjarjament. Id-deċiżjoni tal-qorti ġiet deskritta bħala terremot mill-avukat Claire Bonello li resqet il-każ. Id-deċiżjoni ngħatat mill-imħallef Market Kuti filwaqt li ma' Claire Bonello ħadmu wkoll l-avukati Malcolm Mifsud, Cedric Mifsud u Ian Vellagalja. Intant il-Moviment Graffiti permezz ta' post fuq Facebook qalu li l-permess biex tiġi mitfuna Pembroke ġie revokat fil-qorti wara sfida legali mill-Moviment Graffiti u NGOs oħrajn, il-Kunsilli Lokali ta' Pembroke, Is-Swieq u San Ġiljan u diversi residenti. Graffiti komplew li issa is-sidien tal-iżvilupp se jkollhom imorru lura biex jippjanaw mill-bidunet dan il-proġett ħalli jġibu lura l-paċi f'Pembroke. Matul il-jum fis-sit ma kienx hemm sinjali ta' ħaddiema u x-xogħol kien kompletament wieqaf. Ix-xogħol fis-sit kien diġà beda lejn l-aħħar tas-sena li għaddiet. Il-proġett tad-DB għal valur ta' 300 miljun euro kien ġie approvat b'10 voti favur u 4 kontra. Dakinhar ir-rappreżentanta tal-Partit Nazzjonalista Marta Sportelli kienet ivvutat kontra. L-iżvilupp kif propost kien jinkludi torri ta' 38 solar u lukanda ta' 17 solar.